Irena Biljanova Abadzieva ta' 38 sena inqatlet b'40 daqqa ta' sikkina. Hija qalat id-daqqiet f'wiċċha, f'onqa, f'sidra, f'qalba, fl-istonku, fuq kuxtejja u f'partijiet oħrajn ta' ġisimha. Partijiet minn imsarena instabu barra kawża tad-daqqiet li qalat. Skont l-awtopsja li saret dalgħodu il-mara kienet ilha mejta bejn 5 u 6 ijiem. L-aħħar darba li rawa n-nies kien il-ħadd li għadda fil-5 ta' wara nofsinhar. Hekk kif il-pulizija komplew bl-investigazzjonijiet dwar dan il-qtil li seħħ f'appartament fi triq it-turisti f'Buġibba, One News jinsab informat li mistennija tintalab l-għajnuna tal-Europol u l-Interpol sabiex jiġi intraċċat ir-raġel li allegatament qatel lil Abadzieva. Is-sieħeb tagħha li kien jgħix magħha fl-appartament fejn instabet mejta huwa s-suspettat ewlieni ta' dan id-delitt. Nifmu li r-raġel Tork bl-isem ta' Mustafa li wkoll ilu ma jidher bejn 5 u 6 ijiem aktarx li ħarab minn Malta u mar lura t-Turkija. Il-pulizija tistudja l-filmati miġbuda minn kameras tas-sigurtà fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta bir-raġel aktarx li ħarab titjira tal-Air Malta lejn Istanbul kmieni it-tnejn filgħodu. Abadzieva nstabet mejta fuq sofan fl-appartiment li kien ilu mikri għandha minn Novembru tas-sena l-oħra. Hija nstabet mejta mottija bl-iżgħar.